Iċ-ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li fl-2016 il-Gvern ħareġ 3,700 miljun euro, tnaqqis ta' kważi 40 miljun euro fuq is-sena ta' qabel. L-NSO qal li l-akbar nefqa kienet għall-benefiċċji soċjali li weħidhom żdiedu bi kważi 47 miljun euro bin-nefqa tilħaq kważi 1200 miljun euro. Iż-żieda ta' 1.5% kienet attribwita n-nefqa fuq il-pensjonijiet, il-Children's Allowance u n-nefqa fuq iċ-ċentri għall-ħarsien tat-tfal. In-nefqa tal-Gvern fuq is-saħħa żdiedet biex laħqet kważi 559 miljun euro. Fl-istess waqt in-nefqa s-settur edukattiv żdiedet bi kważi 24 miljun euro. L-NSO rapporta li l-akbar tnaqqis fin-nefqa tal-Gvern kien irreġistrat fil-qasam tal-ambjent, l-affarijiet ekonomiċi u d-difiża. F'termini ta' persentaġġi, l-Uffiċċju tal-Istatistika qal li n-nefqa fuq il-benefiċċji soċjali kienet tammont tal-31.6%, segwita minn nefqa fuq is-servizzi pubbliċi b'16.7%, saħħa b'14.7% u fl-edukazzjoni b'14.1%. Meta mqabbel mar-prodott domestiku gross, in-nefqa tal-Gvern naqset minn 41.2% fl-2015 għal 38.1% fl-2016. L-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika żied jirrimarka li bħall 4 snin ta' qabel ammont sostanzjali min-nefqa tal-Gvern kienet allokata għal pagi, benefiċċji soċjali u konsum. L-akbar kontribuzzjoni fin-nefqa tal-Gvern marret tal-anzjani b'735.4 miljun euro. Din kienet tirrappreżenta 61.6% tan-nefqa tas-servizzi soċjali u 17.5% tan-nefqa tal-Gvern b'mod inġenerali. Din in-nefqa kienet segwita f'servizzi fl-isptarijiet b'364 miljun euro. L-Uffiċċju tal-Istatistika rrimarka li bejn l-2001 u l-2016 in-nefqa fuq il-pensjonijiet żdiedet minn kważi 300 miljun euro għal 735 miljun euro fl-2016. In-nefqa fuq is-servizzi fl-isptarijiet żdiedet b'215 miljun euro meta mqabbel mas-sena 2001.